Il-proġett infrastrutturali tal-imsejda Creek laħaq pass importanti kif ittellet l-ewwel struttura tal-azzar waħda minn 6 li se jiffurmaw il-flewfer ġdida. Dwar l-aħħar żviluppi f'dan il-proġett massiġġ li se jirrivoluzzjona l-vjaġġar fiż-żona waqt li naqqas it-traffiku u jsebbaħ iż-żona pedonali, ikkummenta l-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet li qal li dan huwa pass ieħor importanti. Qal li l-flewfer se tagħmel l-ispazju fil-post biex jinħoloq kanal ġdid li wkoll se indirizza il-problema tal-arar fl-akwati. Fakkar kif dan il-proġett hu kruċjali għas se jtejjeb il-konnettività u joħloq spazji miftuħa ġodda għall komunità lokali. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Ellul iddeskriva l-operazzjoni bħala komplessa u teħtieġ ippjanar metikolus waqt li qal il-partijiet l-oħrajn mill-flewfer mistennija jittellaw f'posthom fil-ġimgħat li ġejjin.